Ir-rapport Crime Malta Annual Crime Review Year 2013 joħroġ darba kull sena u jagħti stampa ċara tar-reati li jsiru f'pajjiżna. F'dan ir-rapport hemm imniżżel ir-rata tar-reati f'pajjiżna li żdiedet bi 13% meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Iżda din iż-żieda hija attribwita għal żieda fir-rapport ta' nies li jkunu sofrew danni materjali, eżempju danni fuq il-karozzi tagħhom jew xi proprjetà oħra. Dwar dan ir-rapport id-deputat Nazzjonalista u kellim mal-intern Jason Azzopardi għażel li jgħid b'mod ineżatt tal-aħħar li din iż-żieda fir-reati attribwita minħabba indħil politiku fil-Korp tal-Pulizija. Iżda din iż-żieda m'għandax taqsam xejn mal-ħidma tal-Pulizija, tant li kif jgħid l-istess dokument kważi l-kategoriji kollha tar-reati b'eċċezzjoni tad-danni niżlu meta mqabbel mas-sena li għaddiet. F'ċertu każijiet bħal pereżempju s-serq dan qasal l-ewwel darba f'4 snin. Dan jikkonferma l-awtur tar-rapport innifsu l-kriminologu Dr. Xavier Formosa. Tara mit-2009 law, meta 2009 kienet is-sena bażika, ġifi s-sena bażi kienet fejn kienet l-inqas fuq bażi ta' 10 snin ta' qabel. Li ġara mit-2009 law, ġifieri kull sena fuq sena baqa' jiżdied il-numru ta' crimes. Reati oħra li żdiedu huma dawk li huma computer-related crimes. Iżda din iż-żieda hija pożittiva għax dan ifisser li hawn aktar għarfien dwar dawn ir-reati. Fi-stqarrija maħruġa mill-Ministeru tal-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali b'reazzjoni għal dak li qal Jason Azzopardi, intqal li Azzopardi ilu żmien twil jagħmel domandi parlamentari fejn l-asserzjonijiet tiegħu għal ħafna drabi ġew murija li huma bbażati fuq informazzjoni ħażina li jingħata. L-istqarrija żded tgħid li bħal darb'oħra l-analiżi tiegħu fejn qed tgħid li r-rati tar-reati f'Malta żdiedu hija waħda kompletament żbaljata. L-istqarrija maħruġa mill-Ministeru għall-Intern u s-Sigurtà Nazzjonali temmet tgħid li Jason Azzopardi għandu jkun ukoll fidil għal dak li jirriżulta u ma jagħmilx ballun politiku biex juri stampa surreali minn dik li ngħatat fir-rapport.